Insellmilkom, illum it-tnejn 23 ta' Novembru, infakru lil Papa San Clement u lil San Colombanu. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Matul din il-qudiesa ser nitolbu wkoll għas-Sirja minħabba s-sofferenza li għaddej minnu il-poplu Sirjan. Fl-Evanġelu tal-lum niltaqgħu ma' armla fqira li mill-ftit li għandha titfa' fit-tempju biċtejn żgħar tal-flus. Din il-mara tallimna x'inhuma l-imħabba u l-umiltà u li meta nagħtu nagħmlu dan minn qalbna. Mulej, noffrilek lil innifsi u kull ma għandi. Ejni nuża l-ġid li tajtni għall glorja tiegħek. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Clement, l-ewwel Papa u Martri, kien it-tielet Papa wara San Pietru. Idu wkoll kien ordinat saċerdot minn San Pietru stess u baqa' magħruf għaż-żelu tiegħu, għall-kitba tiegħu wkoll ittra l-Korintin u mit martri fost diversi anke martri oħra tal-Knisja fil-bidu tagħha. Miegħu wkoll nagħmlu t-tifkira ta' San Colombanu illi twieled fis-sena 540 fl-Irlanda wara l-istudju dedika ħajtu għal ħajja monastika waqaf monasteri fi Franza u fl-Italja fejn fil-fatt miet ukoll ta' 75 sena f'Bobbio l-Italja. Se nitolbu f'dil qudiesa mod speċjali għall poplu tas-Sirja li huwa poplu li jsofra ħafna u li għadu jsofri ħafna. Tolbu l-mulej biex jagħti l-għajnuna lil dan il-poplu u jkompli wkoll jgħin lil dawk li b'xi mod qed joffru appoġġ u solidarjetà għall poplu Sirjan. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti iju narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox li fil-qaddisin tiegħek turina kemm inti tal-għaġeb. Ferraħna llum bit-tifkira ta' San Clement, saċerdot ta' ibnek u martri, li b'qawwa kbira ta' naxxieda tal-fidi tiegħu fil-misteri mqazza li kien jiċċelebra u bl-eżempju ta' ħajtu wetta dak li kien ixandar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsantan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni ħaristu rajt il-ħaruf wieqaf fuq il-muntanja Sijon u miegħu 144,000 ruħ li kellhom ismu u isem missieru miktub fuq ġbinhom. U smajt leħen mis-sema, qisu ħoss ta' ħafna ilmijiet, donnu tkarwit tarat, u l-leħen li smajt kien bħal dak ta' kitarrista idoq iċ-ċetri tagħhom. Kienu jannu għanja ġdida quddiem it-tron u quddiem l-erba' ħlejjaq ħajjin u x-xjuħ. U ħadd ma seta' jitgħallima dik l-għanja ħlief il-144,000 il-mifdija mill-art. Huma li jimxu wara l-ħaluf kull fejn imur, huma kienu mifdija minn fost il-bnedmin, l-ewwel frott tal-Alla u għall-ħaruf u minn fommhom qatt ma ħarġet gidba bla teba huma
Il-kelma tal-mulej. Assarm responsorjali ngħidu flimkien. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Dan huwa n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-ibra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħinda fuq qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruqa? Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Isru u kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tista' tobstoru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu refajneh u ralonja jitfgħu l-offerti tagħhom fit-teżor tat-Tempju. U raw wkoll waħda armla fqira titfa' biċċtejn żgħar tal-flus u qal: ngħidilkom is-sew din l-armla tefet iktar minnhom ilkoll. Għax dawn kollha għamlu offerti miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Diversi momenti fil-ħajja ta' Ġesu naraw li n-nies josservawh għajnejhom fih, kultant biex jikkritikawh. Fix-xena tal-lum għandna lil Ġesu li qed josserva qegħdin fit-tempju u jara li n-nies jitfgħu l-offerti tagħhom u nnota kif l-onja jitfgħu offerta kbira, sostanzjali, imma kien hemm ukoll waħda armla fqira li tefet biex żgħar tal-flus. Nħarsu li din ix-xena mhux bl-għajnejn ta' Ġesu ma minn barra. Dak li qed naraw, xi ħadd li għandu għal qalbu it-tempju u forsi jaħseb fl-amministrazzjoni jgħid aħjar offerti kbar, l-ammont jagħmel differenza. Hemm ġenerożità f'ammont kbir u jekk toqgħod qis aħjar ikollok tlieta minn dawn il-kbar l-onja milli mija li għatu ftit. Imma Ġesu iħares mod differenti. Għax hu ma jarax biss dak li jidher minn barra u inqas il-flus fejn nifsu, imma Ġesu jara l-qalb. U jara il-qalb ta' din l-armla fqira u jgħid hi tefet aktar mill-onja. Jiġifieri hi kienet ħafna aktar ġeneruża għax hi ma tefetx miż-żejjed tagħha imma mill-meħtieġ tagħha, minn dak li kienet teħtieġ. Il-ġenerożità mhix qiegħda fl-ammont,
Il-ġenerożità qiegħda fil-qalb. U din kellha qalb kbira u Ġesu faħħara din l-armla fqira. Il-ġenerożità mhijiex f'dak li jifdal, tagħti minn dak li jifdal, imma qiegħda propju għamel sagrifiċċju tagħti b'dak li hu meħtieġ. Papa Franġisku għandu riflessjoni sabiħa anke fuq din il-ġrajja u jgħid li din l-armla fqira kienet tassew tħoss li totalment maħbuba minn Alla u lilu ħabbitu b'qalba kollha. Dak kien is-sens anke tal-offerta tagħha. U jagħmel differenza interessanti Papa Franġisku bejn il-kwantità u l-milja. Jgħid din kellha il-milja u tat il-milja ġifieri mhux il-kwantità imma il-milja għax kellha l-milja tal-imħabba ta' Alla. U għalhekk setet tassew toffri dak il-ftit tagħha però li kien permezz tiegħu qed turi li tħobb il-Alla b'qalba kollha, b'ruħha kollha, bil-qawwa kollha tagħha. X'inhu il-messaġġ għalina llum? Ħansemmi 3 affarijiet żgħar, però li huma importanti għal ħajja tagħna. L-ewwel nett niftakru li Alla jara l-qalb. Mhuwiex impressjonat b'dak li jidher minn barra. Ma jimpressjonawx il-fanfaronati. Hawnhekk ma kritikax lill-lonja tal-offerta tagħhom kbira, ma kien hemm postijiet oħra fejn qal fl-Evanġelu min tal-karità biex jidher quddiem in-nies. Ma Alla jara l-qalb u għalhekk nitolbuh is-sinċerità tal-qalb f'dak kollu li nagħmlu. Talmu wkoll li Alla jixtieqna nkunu ġenerużi. U l-ġenerożità tfisser li noffru minn qalbna mhux miżżejjed u milli jifdal imma anki fejn hemm bżonn nagħmlu sagrifiċċju biex noffru minn qalbna. U kemm joddan għal għajnuna finanzjarja imma wkoll għall-ħin tagħna. Li noffru l-ħin tagħna u għat-talenti tagħna li noffruhom tassew b'mod ġeneruż. U nitolbu wkoll l-Alla li aħna jkollna dil-imħabba kbira li kellha dil-armla fqira li aħna narfu li aħna maħbuba totalment minnu u li aħna noħobbuh ukoll lill-Alla bil-qawwa kollha tagħna illa li xi fl-imħabba tiegħu li nsibu tassew il-milja ta' ħajjitna. Irressu issa it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek għajna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Magħna nitolbu kumulej. Nitolbu għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom aħna u niċċelebraw illum it-tifkira tal-Papa San Klement Martri. Nitolbu. Smana nitolbu kumulej. Nitolbu għal reliġjużi kollha tal-ħajja monastika, tifkira ta' San Kolumbano biex huma jaqdu din il-vokazzjoni li għaliha Alla sejħilhom b'ħafna ġenerożità. Nitolbu. Magħna nitolbu kumulej. Tolbu kumulej biex ikonna din l-imħabba totali lejk li kellha din l-armla fqira u li nagħtu tassew lilek minn qalbna b'mod ġeneruż. Nitolbu. Magħna nitolbu kumulej.
Nitolbu għal-poplu tas-Sirja, batija li għaddej minna, kemm li għadda minna madu għaddej, nitolbuk mulej biex tal-poplu jsib l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġ. Nitolbu. Mana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-koppja li jiċċelebraw illum l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom 62 sena kif ukoll għal dawk kollha li qed jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom biex inti tgħinhom jgħixu din il-vokazzjoni tagħhom b'imħabba kbira. Nitolbu. Mana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għall-Arċisqof tagħna li għada jiċċelebra it-8 anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Nitolbuk mulej biex inti timlieħ bil-grazzja u bil-qawwa tiegħek, tgħinu biex ikompli jaqdi b'impenn u b'ġenerożità kbira u b'imħabba kbira il-missjoni li għaliha sejjaħtlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej mill-lejk il-sakrifiċċju għatta fejru għat ismu għal l-mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina blaqis birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek wettaqna fil-fidi l-istqar San Klement sa xerret demmu għalija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għaliex San Klement ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajra tali d-dixxipli tiegħu qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Naħabru l-mewt tiegħek mulej. Nistennew. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sita Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna nina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Clement u San Columbano li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tobietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, isteħlissna bid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Biex tiegħek jessaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, staħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li titħol ta' is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej timla li ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek San Klement dik bil-fedeltà kollha u għeleb it-tbatija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħajl lill-Alla. Alla tana isma t-talb tana ejna u jqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma t-talb tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obża kuljum atina llum, għafrinna dubietna palma nafru minn oħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. F'kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twelet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erwe kolla wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Għabżan kull jum għatina llum, għafrinna dubietna palma nafru minnu ħati għalina, l-addaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erweħ kolla wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Qabżana kuljum għatina llum għafrinna nubietna palma nafru minnu ħati għalina. L-addaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenera rebeħ kolla u jnin dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fil-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe prezentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubietna palma naħfru minn uħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atla Palina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat tal-btana, dak it-twilet għadina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern, ġenera rebeħ kolla u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu fit-tempju wara 3 ijiem sabuħ jiddisputa mad-dotturi.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna pal nafru minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għamen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fossenni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna għamen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. F'kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisra minna tal-infern u ġenera l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajjaħluwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalli ċaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Obżina ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu għati għalina. Għaddaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni għamen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fostinni sampire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jidfuhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Lopalina. Imqazza Alla. Lopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Lopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. L-iżjed safja. Itlopalina. L-iżjed nadifa. Lopalina. Muxebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Palina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok aqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina.
mena ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosario Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Smana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Enna lina itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddeja tiegħek mulejana nitolbuk li gawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Nsellmu lill-qaddisin San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Clement, Itlob għalina. San Columbano, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Tolbu għalina. U Alla li f'dan is-sagrament sal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem,
Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tar-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-log glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giusepp Arus kassismu tagħha, imbirek Alla Flanċ il-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tgħin lil persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tappella biex il-koll nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn, dan fil-waqt illi nieħdu ħsieb lil xulxin. Grazzi u nsellmilkom.